Arblu fuq il-bahar midluk bix-xaħam, grupp ta' riġieli jikkompetu bejnietom u 3 bnadar. Irnexxielu joħodhom kollha l-Ispiteri Kirkop, magħruf bħala l-Banana. Tnielu sentejn ism il-ġostra, iżda ilu jikkompeti minn mindu kellu 18-il sena. Illum għandu 33. Kuntent ħafna, nkunu żmien naħdmu għaliha u nixtieq ringrazzja l-plejers l-oħra tal-kuraġġ li jtuni nkun tiela. Bosta nies b'mod partikolari Misidjani inġabru biex isegwu l-ġostra. Id-darjem nara l-ġostra. Nissi Misidjan pogru minna propja Misidjan. U nħobb kollox u l-San Giuseppe nħobbu ħafna u l-ġostra u koll qalbi. Sabad nifri minn Australia. Tradixxu. Il-ġostra nara jiena 70 sena. Deb toġobni kienet dik. Ndejjem. Soġġetti li qed jispiċċa illum. Ftejt baqa' minnhom hu. Xi ħaġa oriġinali, jiena Missidjana u ġifieri minn kont tifla jagħmlu l-ġostra, allura issa ta' kull sena niġu narawha. Tradizzjoni tagħna l-Missidjani u mingħajr l-festa mi xejn. Mill-ġostra sabiħax l-ewwel qed iżommi tradizzjoni. Kieku m'hawnx dan nies li jagħmluha hawn naħseb jiena ftit baqa' postijiet li jagħmluha u titħaq daħqa wkoll. Il-ġostra, li għandha l-iruq tagħha fil-passat medjevali, hija simbolu ta' ġrajja, bravura u sagrifiċċju, taqgħod komunità u toħloq memorji sbieħ.